Leġendarju u straordinarju ma tnej mill-ħafna aġġettivi li jistgħu jiddeskrivu l-karriera u l-karattru tal-Parid Domintov, illi bih madwaru intixġu ħafna mill-ġrajiet ewlenin fl-istorja politika ta' Malta matul l-aħħar nof seklu, ġrajiet illi ħallew marka distintiva fuq ir-rotta tal-istorja ta' pajjiżna. Fil-ħin li qasir li għandna d-dispożizzjoni tagħna f'dan il-programm se nippruvaw inħarsu mill-lenti storika u mill-lenti xjentifika lejn l-aktar elementi importanti fil-karriera ta' dan il-politiku u statista Malti. Il-Parid Domintov li twieled f'Bormla fl-1916 f'familja tal-ħaddiema beda l-karriera politika tiegħu fl-1935 saħansitra qabel rebaħ ir-Rhodes Scholarship biex kompla bl-istudji tiegħu fl-Università ta' Oxford. Mill-bidunet tal-karriera tiegħu beda jikteb rivisti li djat friski tiegħu għall-politika Maltija. Fl-ewwel gvern Laburista fl-1947, Domintov li diġà kien deputat mix-xejn Laburista, inħatar Ministru tax-Xogħlijiet u Kostruzzjoni. Wara tilwim mal-Prim Ministru Boffa fl-1949, il-Parid Domintov kiseb f'idejh it-tmexxija tal-Partit Laburista. Mill-1950 sakemm laħaq Prim Ministru fl-1955, Domintov serva bħala kap tal-Oppożizzjoni. Bejn l-1955 u l-1958 mexxa l-Gvern Laburista f'epoka politika dominata l-ewwel mill-għajta għall-Integration mal-Ingilterra u aktar tard mit-talba għall-Indipendenza. Fl-1958 Domintov irriżenja fl-eqel ta' kwistjoni oħra mal-Gvern Ingliż. Fl-elezzjonijiet tal-1962 u l-1966 il-Parid Domintov ikkontesta l-elezzjonijiet waqt il-Knisja iddikjarat kontrih gwerra qalila u imponiet id-dnub il-mejjet fuq min jivvota għall-Partit Laburista. Wara ftehim mal-Knisja, Domintov rebaħ l-elezzjonijiet tal-1971, tal-1976 u tal-1981. F'Diċembru tal-1984 huwa rreżenja minn Prim Ministru waqt li baqa' jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu. L-aħħar qatt politiku tal-Parid Domintov kien minn l-aktar kontroversjali u straordinarju meta bil-vot tiegħu waqa' l-Gvern Laburista fis-sajf tal-1998. Wara dak l-avveniment ingħalaq il-kapitlu parlamentari twil tal-Parid Domintov illi fih ġie elett 14-il darba fil-Parlament u ħafna drabi b'rekord ta' voti li kien jixed il-popolarità tiegħu. Il-biografija tal-Parid Domintov tgħid biss parti żgħira mill-istorja ta' dal-mexxej li għalkemm għex ħajtu fiċ-ċentru tal-ħajja politika kien u forsi għadu sa ċertu punt enigma għall-bosta. Professur Pirota, il-Parid Domintov huwa meqjus bħala kolossu fil-politika Maltija. Għaliex? Wek. Jien naħseb ir-risposta hija sempliċi ħafna. Il-Parid Domintov tħobbu jew tobodu favur tiegħu jew kontra tiegħu politikament, ma tistax taħrab mill-fatt li ddomina x-xena politika Maltija għall-40 sena wara l-gwerra. U meta ngħid iddomina, dik hija l-kelma eżatta. Ħafna mill-affarijiet saru fis-sens li daru madwaru, għax hu kien involut direttament fihom, jew ikkawżhom, kien the moving force behind them, tajjeb. Ta' direzzjoni ġdida lill-pajjiż f'elementi differenti, pereżempju waħda naħseb kontribuzzjoni importanti tiegħu lejn l-iżvilupp tal-pajjiż fuq linji moderni hija x-xogħol li għamel biex ikun separazzjoni bejn Stat u Knisja, li naħseb hija l-linja moderna ta' kull stat. Każ żgur hija waħda mill-affarijiet li trid tagħtih lill-Parid Domintov m'hemmx dubju. Naħseb ħaġa oħra wkoll hija l-fatt li kien dejjem kontinwament f'moħħ l-elettorat Malti. Mi wara li wara l-gwerra meta beda jidħol fil-politika sew u wara l-elezzjoni tal-47 sar ministru, eċetera, beda jsir il-fokus ta' ħafna mill-attenzjoni. U għalla bil-fors li inti tħares li bħala kolossu. Domintov kellu l-kwalitajiet tiegħu li jagħmluh dak li hu, iżda kellu wkoll id-difetti u n-nuqqasijiet tiegħu, kif qalilna l-avukat Edgar Mizzi li kien konsulent ewlieni tal-Parid Domintov tul l-aħħar tliet gvernijiet immexxija minnu u li sallum għadu viċin ħafna tal-Parid Domintov. Domintov huwa bniedem mimli b'enerġija, lu naturalment jih nitkellem fil-preżent għaliex għadu ħaj, imma llum għadux il-bniedem li kien
Rosen par nitkellem fil-present. Mintuf huwa bniedem mimli enerġija u mimli intelligenza u idea ġodda. Kien wieħed min-nies il-kbar li il-pajjiż produċa. Kien anke fondamentalment rivoluzzjonarju. Rivoluzzjonarju mhux fil-sens Russu li għamil rivoluzzjoni bl-armi, ma rivoluzzjonarju fl-ideat. Rit kieku seta jaqleb kollox, jagħmel kollox kif ħossu li għandu jkun. Li karatteristika oħra forsi li valla pena wieħed isemmi huwa li t-tibdil meta minta friċċa ħaġa u rid ħafna tibdil, kien ħares iktar lej l-iskop milli lej il-mezzi li juża. Għalih il-mezz l-iskop kien jiġġustifika l-mezz. Ma tantx kien jagħti każ wess tal-mezzi li juża, forsi hemmhekk kien id-difett prinċipali tiegħu. X'difetti oħrajn tara fil-karattru ta' Mintoff? Difetti ieħor li iħoss li minnu miegħu jekk m'intix miegħu kontra tiegħu. U jipprova jaqirdek jekk m'intix miegħu. Invece jekk inti miegħu anke meta tiżbalja, jara kif jagħmel biex tinħafer dak li tkun għamilt. Min dak in-naħa, wieħed irid isemmi żgur il-fatt li kellu tendenza li meta jkun hemm kritika sostenuta. Awtomatikament kien joħodha li mhux hekk kemm ivalida l-kritika, imma kien jara fuq livell politiku ta' kemm qed jipprova jkissru lili l-partit jew il-gvern tiegħi b'dik il-kritika. Allura kien hemm tendenza li tidħol ċertu siege mentality. Tajjeb li inti tħossok li qiegħed waqt assedju u tiġi assedjat minn kullum kien. U dikha fil-politika hija perikoluża għal min ikun fiċ-ċentru tagħha. Naħseb daħal element bħal dak kemm meta kien Prim Ministru fil-1955 u iktar fl-aħħar tas-sebgħinijiet u l-bidu tat-tmeninijiet. Mhux vera kien taħt attakk, vera kien taħt attakk. Però hija importanti li issir għażla fuq il-livelli tal-attakki li ġejji. U koll li tnajda din, tinsix li għandek periodu qawwi fej kellu l-aqwa forzi tal-pajjiż kontra tiegħu. Jekk insemmu żmien ta' qabel l-indipendenza u eżatt l-ewwel żmien ta' indipendenza, kellu l-Knisja u l-Gvern Ingliż kontra tiegħu. Vol diri bil-forsi se jkollok xi kwota ta' reazzjoni ta' dinha. Però naħseb li kien hemm tendenza li anke meta ċerti affett kienu favur tiegħu il-kritika kien joħodha dejjem bħala kritika bil-fors distruttiva. Naħseb li dik għamlet ħsara anki naħseb lilu bħala politician u għamlet ħsara iktar tard lill-pajjiż, speċjalment meta l-affarijiet waslu f'punt fejn l-elementi demokratiċi li minn toftant kien jemmen fihom kienu jidru li kienu medda u medda b'mod sew. Kemm kien jew ma kienx demokratiku? Fondamentalment demokratiku, għaliex l-iskopijiet ultimi tiegħu kienu dejjem demokratiċi, tant kien demokratiku illi meta fil-81 ma ġibx maġġoranza tal-poplu kollu, ma ġib maġġoranza sa' siġġijiet, ma ħasibix darbtej illi jirriżenja u rrit jirriżenja, kien il-kabinetti li żammu, però baqa biex spiċċa minn ir-riżenja minn Prim Ministru, ma rridx jiggverna jekk ma jkollux il-poplu miegħu. Però kif ġa għad, il-metodi li juża ħafna drabi kienu jirrasentaw id-demokrazija jew l-antidemokrazija. Kemm tħoss li għaliex tħoss li Mintoff kien daqshekk biex ngħidlek kontroversjali fil-ħajja pubblika kellek nofs il-poplu li jħobbu jadurah u nofs il-poplu ma rridx jaf bih? Jien naħseb hemm ħabba l-metodi li juża, l-metodi tiegħu huwa goffi. L-arit jilħaq ngħidu ftit kien hemm jekk qas niftaħar wieħed jien rivoluzzjonarju li ġib dak li rrid mingħajr ma uża xi mezzi li m'għandux juża. Naturalment, hemm Kristu, hemm Gandhi, dawn huma rivoluzzjonari paċifiċi, però l-istorja bħala regola minnu rivoluzzjonarju u anke violent u goff. Il-ħsieb politiku ta' Mintoff huwa far left.
far left fit-tradizzjoni tal-Labour Party Ingliża biex ngħidu hekk. U stess iddiskrivelu nifsu bħala Bevanite. U naħseb li hija diskrizzjoni li toqgħodlu ħafna. Minn dak is-sens, żgur kien jaqbel u jsegwi l-ideoloġija politika ta' Bevan. Għaldri, dika waħda. It-tieni, jekk inti tara issa x'ħareġ minnha din, ma ħareġ saret ħafna kritika, per eżempju għall-Mintov. L-Mintov seba' ħafna gazzetti kitbiet, L-Mintov huwa komunista, jipprova jimxi f'direzzjoni komunista, din inaċċettabbli. Mintov qatt ma kien komunista, mhux vera li għamel affarijiet li huma sinonimi, ġifieri ħaġa waħda ma' dak li kien isir fi-stati komunisti. Għalderi dik ma kienx il-policy tiegħu żgur. Left iva, fis-sens x'inhu left? Fis-sens tal-welfare state, per eżempju, naħseb jiena Mintov għandu sem kbir fil-twaqqif tal-welfare state f'Malta. Waħda mill-kwalitajiet li żgur li fuq mbniet il-karriera politika tal-Pred Mintov kienet l-istil u l-ħila tiegħu ta' kif jikkomunika mal-folla u li mill-bidunet tal-ħajja politika tiegħu kienet miġbuda lejh. Il-folla li fuq Mintov kellu kontroll u disċiplina ġriet warajh anke fl-aktar żminijiet diffiċli ewlenin fosthom tul il-kwistjoni politiko-reliġjuża u diversi kwistjonijiet mal-gvern Ingliż kemm meta Malta kienet kolonja kif ukoll wara. Mintov bl-istil tiegħu biss kien bħal kalamita għall-folla anke meta f'diskorsu ma kienx wieħed iċċejċa anzi kien jinsisti għall-issikkar taċ-ċinturin u għas-sagrifiċċji u xejn ma kien jiddejja saħan sitra jaħtaf fi ġanfar anke lil dawk li kien ikunu qudiemu biex iċaxpulu. Aħna llum l-aktar poplu li huwa proud fl-Ewropa. X'għedha bil-Malta? Gburi fl-Ewropa. L-aktar poplu gburi fl-Ewropa. Għax għadna nibdew u tfajna sisin tajba. Sisin moderni, sisin soda, sisin mibnin fuq il-ħaq. Sissin meblin fuq l-ħnina, sissin meblin fuq l-imħabba. Iġġilidna kontra l-NATO, iġġilidna kontra l-gvern Ingliż, iġġilidna kontra ħafna li ma jaħmlux il-ħaddim u spiċċajna aktar maqudin mill-li bdejna. Għada li ferħu. Għax għadna. Il-soċjalisti li konna qabel, għax għadna mixjin fl-istess triq, bl-istess sajta, Malta l-ewwel u qabel kollox! Jekk inti tħares li suċċess tiegħu fil-mass meeting, wieħed mill-affarijiet żgur li titħares li hija li kien kapaċi jitkellem il-lingwa ta' dawk li jisimgħuh. Affarijiet diffiċli bħala konċett kien kultant anki waqgħu kważi għal ridikolu. Però l-punt kien jagħmlu u dak kien jisimgħu kien jisimgħu. Barra minn hekk kellu wkoll biex ngħidlek kważi l-approach tal-parabola kif kien allura dawk li qed jisimgħu iħossu li huma parti jistgħu jiffollowjaw għandek l-istorja tagħha kien ukoll jiċċallenġiha lil min qed jisimgħu. Jiċċallenġjah fis-sens jekk tara pereżempju meta beda kampanja ta' meetings għall-indipendenza. Jibda jisaqsi mistoqsijiet bħal per eżempju tista' tkun vera bniedem intu ma tħobbx il-pajjiżek. Da tip ta' mistoqsijiet retoriċi. Allora qed jiġbdek miegħu inti, ġibdek bihom, mbagħad jibni fuqhom. Dak hi parti mit-tattika tiegħu. Ieħor kien iħobb jiġib ħafna eżempji minn barra. U eżempji minn barra biex dil tip ta' kampanja li qed nitkellem għall-indipendenza biex iniggeż il-mert jisimgħu biex jħoss mela jiena mhux tajjeb daqsħadd ieħor. Jekk dak il-poplu s-swet li għadu tant lura jipprovex jimut bil-ġuħi kollu indipendenza, jim mhux kapaċi nagħmel sagrifiċċji meta qed f'pożizzjoni diġà aħjar minnu għall-indipendenza. Qed idaħħal in-nies bħala jaqblu miegħu, qed jippersuadi il-ħin kollu. Oħra li kien ħobb jagħmel hija li kien jippreżenta ruħu fuq livell wieħed bħala taf inti jekk intom ma taqbrux miegħi jiena warra bu jiġi xi ħadd ieħor minn flokki. Li fi għandi fisa diġà kienet inaċċettabbli għax ma kienx hemm min joħodlu postu. Imma voldi li dinha kien juża ħafna. It
Tielet ħaġa hija li ħadd minn dawk li kienet jisimgħu kieku kellek is-saqsih ma kien ikun jista' jirrispondi l-mistoqsija min hu mintuf. Jiġifieri, mintuf baqa' l-bniedem li semgħuh, jiġru warajh, jarawh, però min hu element kważi misterjuż ta' x'karattru x'bniedem hu l-istejjer ta' bejniethom ta' jħobdi ma jobod dik. Jitlawlu malajr, pero taf xkemmu mill-ħajar. Pero ma mela staqsi, intkellimtu, le, intkellimtu, le, ma għalli, u dejjem għallek dak liħor, vol diju baqa distanti. Ma kienx attrajt u trattamentof, per eżempju, jirfax fuq l-ispallejl, fil-meetings, ma tarobx. Dan huwa element qawwi ħafna. Imbagħad hemm element ieħor tal-Prejt Mindov, kien naħseb l-iktar Prim Ministru magħruf li jipparteċipa f'attivitajiet sportivi, boċċi, żwiemel, hawn. Huwa l-ewwel ħaġa fiżikament dat tip ta' rikreazzjoni kien ifittixha. Mintuf huwa bniedem kien attiv ħafna, anke l-fatt li hom spiss pereżempju u naħseb kienet tgħinu lilu biex mentalment iżhom ruħu frisk għax inti iktar m'għandek pressjonijiet iktar titissib xi ħaġa biex isserraħ moħħok u ġismek ukoll għax meta jgħajja l-moħħ jgħajja l-ġisem. U dik kienet parti ukoll mill-image ta' pubbliku bħal fatt li għandek l-enigma li għandek bniedem li hu professjonist, però ħadd mis-segwaċi tiegħu ma jqisu professjonista. Però fil-fatt kien professjonista. U meta ma kienx Prim Ministru kien jaħdem fil-professjoni tiegħu kif wieħed jistenna ta' perit. Tajjeb u kien successful fil-professjoni tiegħu, però s-segwaċi tiegħu ma kinux iħarsu leħ. Il-perit kien biex ngħidlek it-titol u mhux qed jaraħ professjonista. U kien jista' joħroġ hemmhekk hu ħafna drabi u jikkritika l-klassi professjonista issu hu m'għandux x'jaqsam magħha. Fost l-aktar merti prestiġjużi tal-Prejt Mindov illi dwarhom ftit hemm kontestazzjoni, hemm is-sem tiegħu biex poġġel il-Malta fuq il-mappa internazzjonali u fetaħ orizzonti politiċi u għaraf isarrafhom f'bosta għajnuniet politiċi, ekonomiċi u finanzjarji waqt li ddistingwa ruħu koll bħala negozjatur prim. Mintuf apprezza forsi wieħed minn tal-ewwel li apprezza illi jekk Malta tkun indipendenti anke qabel ma saret indipendenti u anke qabel ma hu kien Prim Ministru ta' Malta wara l-indipendenza, Malta bil-forsi li tikolla sehem qawwi fix-xena internazzjonali. Ma ninsewx li dement li konna taħt l-Ingliżi kolonja, l-affarijiet barranin tagħna kienu kollha jiġu trattati minnaħa ta' l-Ingliżi. Issa sew jekk Malta kienet ħatibqa' mal-Ingliżi, allura biex Malta tkun tista' tinnegozja l-aħjar termini għalija. Kif ukoll jekk Malta issir indipendenti taħt forma taħt xi forma jew oħra. Allora mintuf naħseb illi apprezza qabel kwalunkwe ħadd ieħor illi Malta l-dwar tikolla il-ħila, l-kapaċità, il-network biex tkun tista' tiddilja ma' pajjiżi oħrajn. Ma ninsewx li aħna d-dipendenza tagħna fuq l-Ingliżi kienet miss politika ma kienet ekonomika u l-sfida kbira tal-indipendenza kienet imbagħad biex Malta tkun tista' tieħu l-post tagħha mhux fix-xena politika internazzjonali biss ma fix-xena ekonomika internazzjonali biex inġibu l-investiment biex jikber kummerċ ma' pajjiżi barranin. Issa jien naħseb illi l-qawwa primarja ta' Mintuf personalment kienet il-ħila li kellu biex jagħmel il-ħbieb. Jagħmel il-ħbieb u l-ħbieb jiġifieri fost statisti, fost personalitajiet importanti internazzjonali fi żmien li kien qed jaġixxi. Hekk kienu is-snin 50, hekk kienu is-snin 60, hekk kienu is-snin 70, hekk kienu is-snin 80. Dal-bniedem kien kapaċi illi jkollu dal-ħbiberija ma' nies li kienet kważi mibnija għabbażi ta' relazzjoni personali magħhom. Jiġifieri jekk qed titkellem fuq il-ħbiberija li koltiva ma' Nasser fis-snin 50, fis-snin 60, ma' Tito, ma' Chu Enlai, ċajna, eventualment ma' Gaddafi, ma' Faisal ta' Saudi Arabia. Dawn kollha kienu ħbiberiji illi meta jiġi biex Malta tiddilja tinnegozja magħhom, għandha dak il-vantaġġ illi mhux qed tinnegozja ma' pajjiż biss, imma qed tinnegozja ma' persuna li diġà hija marufa għalih.
għalija dik il-persuna. U naħseb illi għawek għaw xi ħaġa li forsi Mintof kellu u lebda mexxej Malti ma kellu. Din il-network ta' biberiji personali illi meta jiġi għal waqt dak li jkun jista' jitkellem mal-ogħla awtorità tal-pajjiż mhux ma xi ambaxxatur illi mbagħad jiġi tirrapporta lil Foreign Affairs tiegħu dal-affarijiet. Imma li jista' jinnegozja direttament mal-istatisti. Li huwa negozjatur prim naħseb hija aċċettata. Ma tantx kienu pereżempju kien tħares li dokumenti Ingliżi, ma tantx kienu jieħdu pjaċi l-Ingliżi meta jkunu jafu li se jkollhom xi negozjati miegħu li fuq xi affarijiet li huma jħossu li ma tantx jistgħu jċaqlu l-pożizzjoni tagħhom, jafu li se jkunu negozjati diffiċli. Dinha kienet pjuttost l-attitudni Ingliża anki ma żewġ mexxejja prominenti li kellna minn wara l-gwerra law f'Malta. Però nibqa' fuq Mintof. Mintof kellu forsi wkoll mbagħad weakness fin-negotiating tactic tiegħu li rari kien lest biex jgħid bdina tajba u t-tanejta u nista' neqgħa hawnhekk. Mintof it-tendenza kienet li jibqa' jimbotta dejjem irid iżjed. Din tista' tkun tajba jekk inti tiġi favur tiegħek all the way, però jista' wkoll u naħseb kien hemm każi meta ħadmet il-kontra tiegħu ħabba l-fatt li telef kollox għaxrit dik id-daqsxejn extra. Issa huwa diffiċli ħafna wkoll li meta inti tkun qed tinnegozja u tipprova tagħmel il-kalkoli tiegħek. Aħna qed nitkellmu bil-kalma hawnhekk nafu x'ġara, x'seħħ wara, allura nistgħu ngħidu dik kienet aħjar issirek. Meta tkun involut fiha ovvjament u tieħu deċiżjonijiet malajr mhux daqshekk faċli biex tiddeċidi fejn għandek tieqaf ukoll. Mintof kien negozjatur eċċellenti fejn jitlu gvernijiet. Kien jaf Malta x'tiswa għalihom u kien jipprova jieħu sal-aħħar sold possibbli minn għandhom. Allura kien jitlob ħafna iktar milli kien jaf li se ottieni u jibda niżel man manu li jara li jista' jakkwista. Però mbagħad fl-aħħar kien jaraf meta wasal il-moment li ma jistax jottieni jiżjed u hemmhekk kien naturalment jaċċetta. Però meta jiġi għal negozjati mal-privat, il-privat jekk mhux se jaqla, mhux se jagħmel ftehim miegħek, mhux bħal gvernijiet, il-gvernijiet jekk għandu bżonnok u għandu bżonn iħallas 15 miljun iħallashom. Il-privat jekk irid jieħu minn għandek u inti qed titolbu 15 miljun, però hu bi 15 miljun mhux se jaqla għalek le. U hemmhekk mal-privat allura li kien juża più o meno l-istess mezzi li kien juża mal-gvernijiet, hemmhekk mhux dejjem kien jasal. L-akbar ċertifikat għall-ħila ta' Mintof bħala negozjatur f'livell diplomatiku internazzjonali tibqa' l-konferenza ta' Helsinki li ta' tbidu għall-proċess dwar il-paċi u s-sigurtà fl-Ewropa fejn bl-insistenza tiegħu daħal il-kapitlu dwar il-Mediterran, waqt li f'livell bilaterali insebu fost oħrajn li kien l-ewwel mexxej fid-dinja tal-Punent illi beda relazzjonijiet diplomatiċi maċ-Ċina Komunista, b'sorpriża għal bosta pajjiżi oħra għaliex dik il-mossa diplomatika Mintof għamilha propju malli fl-1972 iffirma l-ftehim mal-Lord Carrington biex l-Ingilterra se tkompli tuża għal seba' snin oħra il-bażi f'Malta. 10 snin wara dak l-ftehim, Carrington stess tkellem dwar in-negozjati li kellu ma' Mintof. Certainly the person who used to rile me most, and I think I can say this because it's all a long time ago, I mean it's well over 10 years ago, and I'm quite sure I riled him, in fact I know I riled him quite as much as he riled me, was Don Mintoff, the Prime Minister of Malta, who was, I think he would be the first to admit it, a somewhat volatile negotiator. And it did lead to certain clashes of temperament, but we're good friends now. You wouldn't like to elaborate on the clashes of temperament? I wouldn't like to start negotiating with him again. You Mimma jafux, illum ġib idea wada, ġib idea kważi jekk mhux idea kompletament differenti, żgur mibdula. Jgħid da enigma, da ma tistax tifhmu, inveċi meta tagħraf li ta' bniedem illi l-idea tiegħu jaqsama ma' ħadd ieħor, jara r-reazzjoni u l-idea tevolvi.
U fi żmien ġimma tgħid kun evolvitu qasti naraf mill-ewwel waħda. Kemm kien konsistenti. Naħseb l-ikbar eżempju li jġibu biex juru li ma kienx konsistenti hija kwistjoni tal-integration u tal-indipendenza. Ejjeb waħda mill-kritika politika li saret mod konsistenti lejn il-perit minn tof kienet li dana l-lum irid l-integration u għadha jrid l-indipendenza. Però qabel ma wieħed jiddeċidi jekk din hix inkonsistenza, wieħed irid jisaqsi għaliex kien ifittex l-integration. Min tof kien ifittex l-integration għax kienet ix-short cut literalment biex jista' jola l-livell soċjali ta' Malta, kemm jista' qasir żmien wol diri, waħda u t-tieni li Malta ma tibqax bl-istatu status ta' kolonja. Daw kienu ż-żewġ primi tagħhom. Kieku irnexxiet l-integration u kien ikun ottiena daw żewġ affarijiet. Issa dana ovvjament kien hemm minn ma jaqbilx mal-integration u waħda mill-kritika tal-integration kbira kienet li hekk aħna nintegraw ruħna qatt ma nistgħu nsiru indipendenti li kienet x'imma. U għalhekk jgħidu meta huwa bidel rotta fis-sens li issa beda jitlob l-indipendenza wara 1958 mela dan qalu bidel ir-rotta. Ma bidel rotta xejn. Bidel rotta xejn. Mhux biss għal fatt li l-integration kienet mitet, m'hemmx ċans, mela issa qal imorru l-indipendenza, imma għax anki l-programm tal-Partit Laburista tal-elezzjoni tal 1955 il-manifest politiku kien jgħid jew integration jew self-determination. Self-determination biex ngħidlek kienet il-kelma pulita għall-indipendenza. Vera wkoll biex ngħidu kollox li fl-istess manifest jgħid l-partit l-iktar triq li għandu għal-qalbu l-Partit Laburista u għal-integration. Però meta l-integration deret li fuq il-kondizjonijiet li rrit il-perit Mintoff, li kienu kondizjonijiet favorevoli għal-Malta, ma kienx hemm ċans li seħ, allura hu naħseb kienet loġika li jmur on the second alternative. L-indipendenza ġiet meta kien Prim Ministru Borġo Olivier u li kien hemm kontenzjoni minnata Mintoff. Mintoff ma kienx kontra l-indipendenza, kien kontra kostituzzjoni li bija ġiet l-indipendenza. Però naħseb li waħda mill-affarijiet li ftit nagħtukas tagħha hija l-indipendenza ma kienx tiġi fil-1964, jiġifieri kmieni kemm ġiet. Kieku ma kienx għal movement qawwi ta' azzjonijiet kontinwi fuq livelli kemm lokali u kemm internazzjonali li ġab li qajjem il-Perit Mintoff. Meta naqqas xejn mill-krettu tal-partit ieħor li kienet jaħdem l-indipendenza, li qed ngħid huwa li l-mod kif instiga l-affarijiet taw imbuttatura qawwija għad-data meta ġiet u barra minn hekk inħabba l-fant li kienet ikun fajnej l-Ingliżi troublemaker kbir. Tajjeb, ippreferixxew li jekk jista' jkun jinnegozjaw l-indipendenza mhux miegħu għax beżgħu mill-punt li kien diġà ħareġ kien ħarġu fil-1959 f'policy statement li Malta għandha tkun neutrali. L-Ingliżi kienet għandhom bżonn li jkun hawn bażjaw għaw Malta u baqgħu jibżgħu li Mintoff jew jitlob prezz fenomenali li ma kienx jistgħu ħalsu, wallu jkollhom jitilqu, jew inkella ma jtihomx bażi fuq dir minn dak lat. Minn naħa tar-Repubblika, ovvjament ir-Repubblika kienet pass ieħor fl-iżvilupp kostituzzjonali ta' Malta, pass importanti, għandek żewġ elementi is-separation ta' Knisja u Stat ġiet issa b'mod siġillata, tajjeb vuol diri dik pos importanti. Fl-opinjoni tiegħi ma kienx pass tajjeb li tneħħa dritt tar-referendum, jiena naħseb li hemmhekk kien pass lura fil-Kostituzzjoni tagħna, dak kien dritt importanti għaċ-ċittadin li fl-opinjoni tiegħi m'hemm sux tneħħa. Però importanti wkoll li ntefat biex ngħidlek direzzjoni quddiem il-poplu. Meta inti tajt il-Kostituzzjoni bbażata fuq ix-xogħol, inti tipprova tagħti ċertu direzzjoni fejn tipprova tieħdok. Ma ninsewx ukoll li 74 kien sentej wara renegotiated agreement mal-Ingliżi ta' 72 li kellu jolaq fis 79. U Mintoff kellu f'moħħu kif dak l-agreement li by 1979 Malta tkun ekonomikament fuq saqajja u tista' tfendi mingħajr l-għajnuna Ingliża. Dak kienu targets, allora dik kien parti fejn kienet imur. Minnaħa l-oħra, jekk inti tħares lejn l-istrateġiji politiċi ta' Mintoff, waħda mill-affarijiet li ortuk hija li hu kien iwaddab ħafna l-ixki. Waddab law, waddab lem. Waldiri huwa ma kienx joħroġ b'linja
u tajt mill-ewwel din il-linja fejn se jmur. Huwa kien ħobb jagħti ħafna misdirections lil-speċjalment lill-opponents politiċi tiegħu, kien ukoll kultant jipprova bħala parti mill-istrateġija tattiċka tiegħu li joħroġ punti differenti u jara li ma jaqbel li jażel se tkun ir-reazzjoni tan-naħa l-oħra u fejn jaqbel li jimxi. Dik kienet tattika ċara tal-Perit Mintov matul is-snin. Lill-Borċoli fqir kien jirrispettaħ ħafna. L-Inneri Kvizzi kien iħobbu. Avversarju saċertu punt kien Inneri Kvizzi, ma dejjem avversarju. Lill-Fenek Adami ma tantx kien jinġib miegħu, kien jgħidu xogħwieġi kemm hu veri oledi ħaġa oħra issa. Ma tantx ma kienx jirrispettaħ daqskemm kien jirrispetta lill-Borċoli fqir u l-Inneri Kvizzi. Lil-Gonzi maraġlit kbir saru tnejn saru kważi ħbib. U Gonzi għenu sew fil-problemi li kellu mal-Ingliżi. Kemm mal-Vatikan meta rrid li inaqqas il-poteri tal-Knisja. Gonzi spiċċa biex jikkoopera. Fi xi wħid naħseb li Gonzi rrealizza li l-Knisja kellha wisq poteri. U li kienet qed tużhom b'mod li ma tantx kien Kristjan. Iżda Mintov kien l-bniem tal-kompromess jew Gonzi f'dan każ? Mintov dejjem pront għall-kompromess. U Gonzi sab il-Gonzi pront ukoll għall-kompromess, naħseb li m'intx hux naħjiet, u kien hemm anke Monsinjur Ġerada li kien intervjena bejniethom u wassalhom għall-kompromess. X'taħseb professur Pirotta bħala storiku li kien l-aktar element straordinarju tul il-karriera politika tal-Perit Mintov? Jiena kif ukoll ngħid x'kien l-iktar straordinarju hija l-fatt li dana għamel konfront dirett fl-istess ħin simultanju mal-Knisja u mal-Gvern Ingliż u flok tfarrak u sparixxa mix-xena. Tizzni wara ħareġ iżjeb saħħtu. Il-karriera tal-Perit Mintov illi ma kienx momija bil-frilli tal-poter jew bid-dekorazzjonijiet u l-unuri, f'mument jew fiħor minn dan jew minn dak ġabitlu antipatija u forsi wkoll stmerrija. Iżda ċertament kien hemm ukoll stima għal dak li għamel għal Malta kif ħareġ fis-seduta parlamentari ta' 22 ta' Deċembru 1984 meta l-Perit Mintov irriżenja minn Prim Ministru u ħallat mexxija f'idejn Karmenu Mifsud Bonniċi. Naturalment l-assessment tal-istorja fuqna l-koll jisir biż-żmien. Ħaġa waħda żgur jien ngħid, il-Perit Mintov żgur li ta' il-kontribut tiegħu fil-ħajja politika ta' pajjiżna għal ħafna snin u taħ ukoll għal ħafna snin bħala Prim Ministru. Hija d-deċiżjoni tiegħu illum illi qed jgħidilna li se jirtira minn il-kalika ta' Prim Ministru però se jibqa' deputat magħna wkoll u allura ċertament nawgurawlu lilu u fl-interess tal-pajjiż li jagħti s-sem tiegħu għal ġid ta' pajjiżna. Ċertament inkunu grati għal kull min iddedika ħajtu bil-mod kif għamel u se jkompli għamel jiena ċert il-Prim Ministru jiena naċċetta dak l-assessment li għamel u stess fuq innifsu. Illi kull ma għamel għamlu għax derlu illi qiegħed jagħmel l-aħjar li jista' fl-interess tal-pajjiż kif hemm hu. Il-karriera politika iżda m'intemmix ħeżrem mar-riżenja tiegħu minn Prim Ministru u dak illi s'issa jitqies bħala lat finali tiegħu kien il-vot illi bih waqa' l-Gvern Laburista fis-sajf tal-1998. Kien vot mill-aktar kontroversjali u ġab qagħda post merrija għal Perit Mintov mill-aktar ammiraturi akkaniti tiegħu. Storikament dan l-aħħar att politiku ta' Mintov għad irid jiġi riċerkat ferm aktar wara kollox irid jittieħed ukoll fil-kuntest illi din lanqas ma kienet l-ewwel darba illi f'mumenti mill-aktar storiċi Mintov b'deċiżjonijiet tiegħu dejjem li kien qed jagħti vantaġġ lill-Oppożizzjoni. Sallum it-tweġibiet għal dak li ġara għadhom mhumiex ċari. It-tifsiriet ta' x'ikun għamel il-bniedem Mintov tal-każ. Jieħdu sens tagħhom mal-milja tal-ġrajja, mal-milja tal-istorja. Illum deħa ġarija ġrat il-bieraħ u
ikkonfondit lil ħafna nies. Ovvjament l-istoriċi ta' għada li jaraw il-perspettiva kollha għax aħna qed naraw l-avveniment. X'inhu l-effett ta' dak l-avveniment? X'inhu l-effett tal-avveniment? Dan l-effett ma jistax naraw illum għax għadu kmieni wies. L-effett immedjat kien li waqa' il-gvern laburista ta' Alfred Sant. U l-effett naturalment ta' wara li kien hemm elezzjoni u tela il-gvern nazzjonalista. Però wieħed eventualment dan l-effett irid jiżnu biex ċoe dal-avveniment irid jiżnu fit-termini ta' kif eventualment se jiżviluppa il-Partit Laburista. Kif eventualment il-pajjiż se jimxi. Jekk u kif xi darba forsi il-pajjiż jaqbad linja li mhijiex linja ta' nofs il-pajjiż illi hija miċħuda minn nofs il-pajjiż ieħor. Ma nafx x'ikun l-effett. Biss l-effett fuq il-personalità tal-persuna, il-persuna tal-persuna ta' Mintoff, mhux l-effett id-daw li xed fuq persuna huwa li fil-karattru tiegħu illi dejjem aġixxa skont kif ħaseb u mhux skont kif ħaseb li ħaseb ħadd ieħor illi għandu jaġixxi. L-att finali tal-Partit Mintoff x'aktarx illi sar, Professur Pirotta, però il-karriera tiegħu għadha xi ħaġa pjuttost riċenti. X'taħseb li se ikun il-verdett tal-istorja fil-konfront tal-Partit Mintoff? Meta nirrispondi jekk mistoqsija, nirrispondi jilek mingħajr ma naħseb li għandi l-uniku verdett. Tajjeb, jiena ma nemmenx li jgħidula l-istorja definittiva. Però naħseb li waħda mill-affarijiet li l-istorja żgur tittajt fuq Mintoff hija l-fatt li bidel ħafna mill-istituzzjonijiet soċjali ta' dal-pajjiż, fis-sens ta' li l-Maltin bdew ħarsu lej ħafna ħwejjeġ differenti u li fl-aħħar wassal il-messaġġ, kien hemm oħrajn ippruvaw waslu għal il-messaġġ, però naħseb l-iktar li wasal li waslu. Li Malta tista' tikkumbatti fid-dinja wiesa li ngħixu fiha kemm żgħar, però tista' tikkumbatti u tibqa' tgħix għax tikkumbatti. Mhux sempliċiment li nistgħu nibqgħu għaddejjin isu tal-bieraħ is-sens nagħmlu fuq. Daka daħal hemmhekk ukoll. U daħħal ukoll naħseb il-kunċett qawwi fil-pajjiż li l-istat għandu responsabilità kbira lejn is-sezzjonijiet tas-soċjetà li huma inqas ix-xurtijati minn oħrajn.